Sinjuri, merħba fin-naxxar. F'isem l-aqda mużikali Marja Bambina Banda Vittorja Naxxar, nagħtukom is-serata t-tajba. Din is-sena taħbad il-25 sena mitwaqqif tal-Banda Vittorja u tammin imorru lura fis-snin pass-pass bil-mod fl-istorja u naraw x'seħħ minn din il-banda. Kien fl-aħħar tas-sena 1987, fejn is-sur Tony Muscat beda jiġbor il-firem biex tittella mozzjoni sabiex tingħaqad banda fiħdan il-gażin Vittorja. 1988, fis-seduta ġenerali li saret nhar il-Ħadd 7 ta' frar, ġiet imress għall-approvazzjoni quddiem il-membri il-mozzjoni biex tiġi formata banda fiħdan il-gażin Vittorja. Għalkemm il-membri kienu votaw b'mod sigriet, il-mozzjoni għaddiet b'maġġoranza kbira. Dan kien il-bindu tal-banda Vittorja. 1989, il-ġimgħa l-ewwel ta' Settembru tiġi inawgurata uffiċjalment il-banda Vittorja. Wara messaġġ mill-President tas-Soċjetà Toni Catania inkixfet lapida kommemorattiva mill-Ministru tal-Edukazzjoni Dr. Ugo Mifsud Bonnici. Din kienet birket mill-Vikarju Ġenerali Emeritus Monsignor Xwiereb. F'din l-okkażjoni il-Banda Vittorja għamlet Marġ Brius mat-toroq naxxarin. Nistgħu ngħidu li hawn il-ħolma saret realtà. Is-Sur Mażdu Rettur b'unur kien Maestro John Ivan Borġ. Lilhom il-ġurnata huwa s-Sur Mażdu Rettur tal-Forzi Armati ta' Malta. 1991. Jingħaqdu mal-Banda Vittorja l-ewwel 10 livi tal-post. 1992. Fit-23 ta' Diċembru l-Banda Vittorja ddoq l-ewwel darba barra r-raħal tan-naxxar ġewwa Triq ir-Repubblika fil-Belt Valletta fl-okkażjoni tal-Miliet. 1993. Din is-sena jiżżanżan il-klim tal-Innu Marċ li tantu għall-qalb il-partitarji, xogħol tal-mibki il-Kavallier George Bianchi. Il-mużika kienet saret minn Maestro John Ivan Borġ. Maria Bambina. 1994. Il-Banda Vittorja tieħu sema l-ewwel darba fil-ġimgħa l-kbira tan-naxxar bid-daqq ta' marċi funebri quddiem il-vara ta' Ġuda minn flok il-Banda Imperial tal-Mellieħa. 1995. Fit-19 ta' Mejju 1995 il-Banda Vittorja tagħmel l-ewwel programm mużikali tagħha. Dan sar fl-oratorju tal-parroċċa bħala parti mill-Festa Naxxar li kienet organizzata mill-Kunsill Lokali ta' dak iż-żmien. Dan il-kunċert kien suċċess kbir u wera biċċar il-frott tax-xogħol ibes li kien sar fis-snin ta' qabel u ma fetaħ it-triq għal ħafna kunċerti oħrajn. 1996 jibda x-xogħol fuq l-Arkivju Majestuż tas-Soċjetà mill-artist Naxxari John Muscat. Għalkemm da ma kienx lest fil-ġurnata tal-festa, l-arkivju kien espost għall-ewwel darba fil-pubbliku. F'Diċembru 1996 jilħaq Sur Mażdu Rettur tal-banda Maestro Alfred Farrugia. Dan kien it-tieni Sur Mażdu ta' din il-banda. 1997. F'Jannar beda x-xogħol fuq is-sala kbira biex hekk il-banda jkollha lok adattat fejn tkun tista' ddoq il-kunċerti. Imbagħad fis-sena 1998, fit-19 ta' Settembru ġie organizzat programm sinfoniku quddiem is-sede tas-Soċjetà. Dan il-kunċert kien ġie preżentat minn ġal Saliba u hekk kif intemm ġiet inawgurata uffiċjalment l-biċċa xogħol artistika li kien l-arkivju uniku tal-banda. Is-sena 2000, id-data 2 ta' Settembru tiġi magħżula biex fiha jibda jsir il-programm annwali tal-banda. Din is-sena il-banda kienet taħt id-direzzjoni ta' Sur Mażdu Alfred Farrugia u ħadu wkoll sem kor mill-Ġermanja taħt id-direzzjoni ta' Prof. Smajer. Kif intemm il-kunċert kienet mikxufa lapida u inawgurata s-sala 8 ta' Settembru mill-President ta' Malta l-Eċċellenza tiegħu Professur Guido De Marco. Din is-sena jsir tibdil fit-tmexxija tal-banda u jibda jidderieġi l-banda Sur Mażdu żagħżugħ Rodrik Buġejja. Dan huwa t-tielet Sur Mażdu direttur tal-banda u Sur Mażdu attwali. Fl-istess sena wkoll Christine Vella tinħatar biex tibda tgħallem it-teorija u s-sassofoni. 2002, fl-4 ta' April il-Banda Vittorja l-ewwel darba ġiet ikkummissjonata mill-Malta Tourism Authority biex iddoq barra minn xtudna fi Praga, il-kapitali tar-Repubblika Ċeka. Il-Banda Vittorja saret ambasċatriċi u promovatriċi tal-kultura Maltija, 13 sena biss wara twaqqif tagħha. Kien avveniment memorabli u innovattiv fl-istorja tal-banda. 2003, fid-29 ta' Marzu jitella l-ewwel darba t-talent żagħżugħ fejn il-bandisti u l-allievi li kienu qed jitħarġu mal-banda kellhom iċ-ċans juru t-talent tagħhom quddiem rabatom u l-udjenza preżenti fis-sala tal-gażin u kien taħt id-direzzjoni tal-assistent Sur Mażdu Christine Vella. Din is-sena tinkiteb il-kantata Bitwel idek rebbaħtna
Mużika ta' maestro Ray Xiberras u kliem ta' Saġerod Naxxari Don Anton Xiberras. Din kienet ġieti kummissjonata u regalata mill-President tas-Soċjetà, is-Sur Anthony Catania. Fi 17 ta' April, tittella l-kantata bit-twelidek rebbaħtna fl-Auditorium Serte Mezzammit ġewwa l-Università ta' Malta. Din kienet serata memorabli u denja li fakret 15-il sena mit-twaqif tal-Banda Vittoria. Kien triomf kbir għall-Banda u l-ewwel ta' din ix-xorta fin-naxxar. 2005, titwaqqaf uffiċjalment il-Kummissjoni Banda biex tieħsib torganizza l-attivitajiet tal-Banda. 2006, f'Jannar il-Banda Vittoria takkumpanja l-ewwel darba fl-istorja tagħha funeral. Dan il-funeral kien tal-mibki George Vella, segretarju tas-Soċjetà. Fis-26 ta' Marzu sar it-Talenzazuħ qarraba darba. Il-President, is-Sur Tony Catania, inawgura s-sala attrezzata tal-talim tal-mużika. Ta' min jgħid li l-allievi l-bandisti issa kienu jammuntaw għal 50 membru. 2009, fit-2 ta' Settembru sar programm tradizzjonali tal-festa fejn il-banda fakret l-20 sena mit-twaqqif tagħha. F'din l-okkażjoni sar il-ftuħ uffiċjali tal-faċċata tal-gażin, imżejna u armata l-festa li natat li sem ta' ġawra fi qlubna. Din hija xogħol l-artist Adonai Kamilli Rikawki. 2010, 16 ta' Mejju l-Banda Vittoria tesegwixxi kunċert straordinarju fit-Teatru Manuel fil-qalba tal-Belt Kapitali fl-okkażjoni tal-10 snin anniversarju minn mindu surmas direttur Rodrigo Buġeja ħadd mexxija tal-Banda Fideh. 2012, fit-2 ta' Settembru li kien il-ħadd tiġi inawgurata l-intrata majestuża tal-gażin mill-President ta' Malta l-Eċċellenza tiegħu George Abela. Il-Banda Vittoria daqqet diversi marġi brijużi u laqat il-President bit-taqda l-innu Malti fuq in-noti tal-Professur Robert Samut. 2013, il-ħadd 21 ta' April isir marċ kommemorattiv bis-sem tal-Banda Vittoria fl-okkażjoni ta' suċċess kbir li kisbu d-dilettanti tan-nar fil-kompetizzjoni nazzjonali tan-nar tal-art fil-Furjana, fejn huma kienu ġew fl-ewwel post. Importanti wkoll li din is-sena jinbidel l-isem tas-Soċjetà minn Banda Vittoria għal aqda mużikali Marija Bambina, Banda Vittoria Naxxar. 2014, is-sena propju li taħbat il-25 sena mit-twaqqif tal-Banda Vittoria. Sena importanti għal din is-Soċjetà, sena li fiha wkoll ħallewna ħutna. Fosthom ħuna Salvua Bela, li l-banda tagħtu ġieħ u tagħtu l-aħħar tislima f'korteo funebru li Salvua Bela, nirringrazzjaw tax-xogħol u l-ħidma u l-ġid li ħoloq f'dan ir-raħal naxxari. Aktar attivitajiet u avvenimenti importanti ma joqsux. Fosthom għat-tieni darba reġa' saret il-kantata bit-twelidek rebbaħtna taħt il-patroċinju tal-qassis Naxxari Dun Karm Catania, li din is-sena hija s-60 sena minn meta laħaq saċerdot, kif ukoll 60 sena direttur spiritwali ta' din is-Soċjetà. Ovvjament l-istorja vasta, mimlija, daqqa tluħ u daqqa nżul, imma ninsabu hawnhekk illum biex niċċelebraw flimkien mument importanti, in-nar tal-art, minn sħabna d-dilettanti tan-nar tal-art li nawgurawlhom suċċess anke f'din is-serata. F'ismi u f'isem sħabi nawguralkom il-festa t-tajba u bħal dejjem, Viva Marija Bambina!